Assolutament ma kellix għażla jiġifieri. Però jiena żied li nidħol fiha mbagħad biex nagħmel xi ħaġa jiġifieri, ħadd ma mbuttani. Iva, tibda tgħid imma għaliex qed jgħidulek, pereżempju, kif tista' mara bħali tgħidli inti kompliċi għax kont taf fejn sejjer u ħallejtu jmur. Tibda tgħid dax raġunaru. Taf kif? Jew jien ma mitlix tifhem għax nagħmel bħalek. Int għandek dritt tagħmel li kif tħoss speċi ma għax ma milċejjint jien qiegħda fiex qiegħda. Speċi jien għalhekk irid nagħmel xi ħaġa biex ma kemm jista' jkun ma jkun hemm ħadd fil-pożizzjoni tiegħi. X'tib ta' emozzjonijiet għandna fik? Jew żviluppajt il-mod li tinteraġixxi ma' dawn il-kummenti tul iż-żmien. Għal-bidu ngħidlek il-verità kont noħodha bi kbira, ġifieri kif qedlek kont noqgħod nibki. Però mbagħad tibda tidrata. Tibda tgħid imsieken. Imsieken huma biex qed jirraġunaw hekk ma jafux x'in il-vera mħabba tagħhom. Tifhem jiġifieri imsieken. X'taħseb li jmotivhom għalfejn jkellmuk hekk? Jien inħoss ċertu kummenti kienu partiġani, ġifieri ħabba l-politika partiġana. Jien hekk inħoss. U forsi vera qatt ma esperjenzaw dik li mħabba vera u ma jistgħux jifhmuni. Jew dak lu ġieħ. Dak lu ġieħ ovvjament u allura ma jistgħux jifhmuni, tifhem? Però jiġi li rajtek li fil-kommenti Iva, nirrispondi jiena. Tikkumbatti. Iva. Nipprova nfihem il dak li jkun. Qed tifhem? Ġieli ta' ma nagħtix każ, ħafna drabi ma nagħtix każ. Però meta jkun xi kumment vera ma tistax issib raġuni għal xiex nikkummenta. Dal-aħħar għaw fil-video ta' dak ta' George li kien għaw fuq il-podcast rajtkom tikkumbattu fil-kommenti. Viva, u ktibt speċi, għax għaw ħafna misconceptions ma jafux eżatt l-affarijiet kif kienu. U kif ġraw speċjalment ħabba tal-inkjesta u hekk. U nħobb nispjega, għal dak li kun jaf. Taħseb li dak l-ikbar misconceptions tal-inkjesta, meta nitkellem ma' nies, anka ma' George stess, per eżempju, li jisu l-iktar ħaġa li jiġu konfużi dwar għan-nies hija differenza bejn l-inkjesta pubblika u inkjesta maġisterjali. Mhux ġa kien hemm inkjesta maġisterjali. Iva, kien ħobb nispjegalhom jiena. Għandu x'jaqsam spiex. Għax huma ġi affarijiet differenti. Li investigaw differenti. U li waħda ma tilifx l-oħra. Allura nħobb nispjega dak li jkun biex jekk ma jkunx fehem, nipprova nfehmu. Għal volja minn ma jkunx irid jifhem. Dik il-problema, Dik il-problema, tipprova tispjega n-nies. Ikun hemm l-iktar żewġ affarijiet għalija frustranti li qed f'dan ix-xogħol li ikun hemm min ma jridx jifhem, u mbagħad ikun hemm min fehem. Jifhem li hemm min ma jridx jifhem u jkompli ħawat l-imħuħ apposta. U dawk in-nies huma jifrustrawni, ħafna jifrustrawni. Ekku, jien nħoss li għandek tgħid dejjem il-verità. Jien għalhekk ma niddejjaqx ngħid kollox għax kull ma qed ngħid huwa l-verità, jiġifieri m'għandix għaliex nibża. Nitkellem. Mela tlaqna.